Il-bizzalli narisibtler Malta se tattiqaf ħesra minn ħabba strajk tal-piloti dan issamu sejsir wara t-talaqat li saru matul il-jum. Il-bilbejla l-Pawler Malta ġi s-seġilat wara laqaf l-uffiċju tal-Prim-Ministru f'Kastilja li da' metsejra aktar minn satejn. Il-laqa issa neħajna l-strajk għasib li ġej, ġifri ħan kun xogħol normali. Alla f'Kastilja kienu prezent il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi, il-Ministru Tonio Fenek, il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Peter Davis, u ċermel Lui Farrugia. Iż-żewġ nagħtu ftehmu li għadmu flimkiena l-kondizzjoni ta' ħjar min-naħħa tal-MIA. Din kienet waħda mir-raġunijiet ewlenin li waslet l-alba biex tgħeddet bazzjoni industrijali għall-iskont il-ħlasijiet kbar lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru kienet qed tħallas il-MIA kienu eżaġerati. Jikkonferma dan il-Ministru Tonio Fenek wara l-laqgħa f'Kastilja. Kien hemm bil ukoll wara anki l-affermazzjoni tal-gvern tal-kumpanija li aħna deċiżi fin-negozjati li għaddejjin mas-suppliers kollha, l-MIA u suppliers kollha tal-Air Malta li nġibu l-aħjar deals f'dan il-proċess li ninvolvu anki l-unions b'trasparenza ta' dak li qiegħed jiġri biex nassiguraw anki hemm l-aħjar interess tal-linja. Iż-żewġ nagħtu ftehmu wkoll jfittxu opportunitajiet ġodda dwar merkanzija u jintlaw l-isfidi fit-tentattiv li l-kumpanija tibda tagħmel profit. Il-kwistjoni tal-Air Malta ddominat il-jum battalaqat bejn il-Ministru Tonio Fenek u l-unions involuti. L-Air Malta ħabbret li qed twaqqa' kwalunkwe tip ta' azzjoni legali li kienet lesta tieħu kontra l-bdoti li kieku l-istrajk ta' nhar is-Sibt sar kif kien ippjanat.